Stħarriġ ippubblikat fil-Gazzetta Malta Today juri fiduċja b'saħħitha fil-Prim Ministru Roberta Bela filwaqt li l-kap tal-Oppożizzjoni kiseb fost l riżultati. Minn dan l-istħarriġ ħareġ li l-Partit Laburista għandu wkoll fiduċja b'saħħitha b'maġġoranza assoluta ta' 53.3% u l-Partit Nazzjonalista ġab 39.7% b'distak ta' kważi 39,000 vot. Sa dan it-tant il-Prim Ministru huwa fdat iżjed mill-kap tal-Oppożizzjoni fost in-nisa u l-irġiel f'kull kategorija teta u fis-sitt reġjuni madwar il-pajjiż. Fil-fatt l-istħarriġ juri li Bela huwa fdat minn 50% tal-votanti, żieda ta' 3.5 punti minn April li għadda, filwaqt li l-klassifikazzjoni ta' Grek niżlet b'1.2 punti għal 18.8%. L-istess gazzetta tinnota tnaqqis f'dawk li qabel qalu li ma kenux se jivvutaw u b'ħafna minnhom issa qalu li se jivvutaw lil Partit Laburista jew xi partit ieħor iżgħar. L-istħarriġ anke nnota l-istrateġija tal-Partit Laburista fejn dan baqa' jiġġedded u jiġbed aktar nisleħ bil-politika, riformi, l-investimenti u l-miżuri li kontinwament iħabbar u implementa.